Insellmilkom u nilqakom għal programm ieħor Witch in Witch fejn kull ġimgħa niltaqa' ma' awturi differenti u niddiskutu x-xogħol tagħhom. Illum imiss lil Alfred Buttigieg u s-silta li se naqralkom hija mill-ħrafa Getzu li ġiet ippubblikata fl-1982. Alfred Buttigieg twilet ħaltarxin fl-1956. Huwa gradwa bħala għalliem u llum jaħdem bħala kap ta' skola. Flimkien ma' artisti oħra waqqaf il-grupp teatrali A-Teatru fl-1981 u bejn is-sena 2003 u 2008 kien parti mill-Kumitat ta' Tmexxija ta' Teatru Manwel. Huwa magħruf l-aktar bħala drammaturgu u fost l-aktar drammi magħrufin tiegħu insibu Ir-Rewwixta tal-Qassisin, Ippermetti li nitlaq u l-aktar wieħed riċenti Mela hawn xi manikomju. Dan l-aħħar ippubblika il-ġabra ta' drammi tiegħu maqlubin għall-Ingliż fil-ktieb The Collected Plays. Iżda ngħaddu issa għall-qari tas-silta minn Getzu. Getzu baqa' mibluħ hekk kif sapruh waħdu. Tassew li kienu li qatli għal-żewġa u bost oħrajn miegħu, iżda x'seta' jagħmel? Jikol mill-ħxejjex u mill-pjanti. Ma joċċa li ħikel bħal dak. U fuq kollox, minu dak li blaħ li ma jagħmilx priża għax jibża li jiċċappas bil-qerda ta' ħlejqa oħra. Kieku f'qasir żmien ħallina. Mela użella u sħaba, kemm għandhom xi jgħidu aktar għall-bniedem. Dak il-gost tiegħu jeqridhom ta' xejn, ma jistax jara waħda. Tant ħassu mnikked Getzu b'dawn il-ħsibijiet li għall-ewwel darba ħass il-ħtieġa li jneħħi ħajtu bideħ u jeħles darba l-dejjem mill-imrar tad-dinja. Qalbu maqtuwa mill-ħajja, Getzu tkarkar għal ħdejn warda tax-xemx u minnu fih beda tilha l-fuq sakemm wasal fil-quċċata tagħha. Bidmuħ ġelben minn għajneh, għażel ħajta ħarir u b'tarf minnhom għamel ingassa u daw wara monqu. Imbagħad wara li rabat it-tarf liħor mal-qalba tal-warda, resaq f'xifer waħda mill-bosta petali tagħha, qalb qalbu ħafif ħafif l-iqsar talba li kien tallem, għala għajneh u ntelaqa l-isfel. Getzu sapruħu jifferfer saqaħ fix-xejn daru mal-art. Mhux hekk kellu jiġri, miskien Getzu, lanqas iwetta ir-rieda tiegħu ma seta', iżda ma qatax qalbu. Mill-ġdid reġa' tela sal-quċċata tal-warda u ħejja kollox bħal qabel. Iżda din id-darba il-ħajta ħarir li kellu jitallaq biha ħaxxina xi ftit iżjed biex tkun tista' tiflaħ it-toqol tiegħu. Imbagħad reġgħet inqatet. It-tieni darba Getzu spiċċa biswit orjenta u irdina kera dawwa iżda b'qalb ta' zokkor. Li jingħad dwarha li toħroġ xejn toħroġ u tmur fejn tmur dejjem libsa l-iswed tkun. F'dak il-waqt orjenta kienet fi triqita lejn ġibja fil-qrib. Hemmhekk ta' kuljum kienet tgħaddi l-isbaħ sigħat ħares fl-ilma sielem tal-ġibja bħalli kieku f'mera biex tara jekk kienx żbieħed xi naqra mill-jum ta' qabel. Hawn x'waqa' mis-sema, qalet orjenta hekk kif feġġ f'daqqa qudiema Getzu bl-imgassa għadha marbuta monqu. Għal darb'oħra Getzu nfexxibki bħal tarbija. Kien iġiblek qalbek daqs naqra tħares leħ. Orjenta minnu fih resqet leħ u fil-waqt li staqsitu x'kien ġralu, bil-ħlewa kollha neħħitlu l-ingassa minn madwar onqu. Bajneħim xarbin bidmuh, Getzu rakkontala fuq x'kien għadda minnu f'dak il-jum. Isma' x'qed nisma' x'kull waħda tnejn staġbet orjenta. U għal daqshekk trid tittemm ħajtek. Mela kieku kellek ruwiti x'kont tagħmel? Fid-dinja kulħadd xortih, hu mill-frifet. Dak mhux kulħadd iħobbhom u jitaxxaq bihom. Anzi intadek qatt ma smajt lil żewġi għajjarni maħmuġa u kemm ninten. Inqiegħed onqi taħt man-nara li dak lilu nnifsu jkun qed ixomm. Għax bħalli kieku mhuwiex tal-istess razza tiegħi. Għall-ewwel darba f'ħin twil feġġet bissima fuq fom Getzu. Kellu għalfejn jifraħ. Tal-anqas kien intebaħ li x-xorta ħażina ma kienx tmiss lilu biss. Kien hemm ħadd ieħor jom fl-istess baħar u forsi bost oħrajn li ma kienx jaf bihom. Sa dan it-tant, Orjenta l-Wirdina kienet dabret rasa baxx biex tissokta triqita lejn il-ġibja. Tassew li kienet triq twila liha biex iġġerraħa ta' kuljum. Iżda xejn ma kien jaqtala qalba, min jaf, forsi xi darba f'dak l-ilma siket qatt tilmaħ xbija sbejħa ta' farfett minn flok dell l-iswed. Qalb xitla tal-frawli, Getzu issa beda jħejji bl-akbar reqqa anqbuta biex jonsob xi ħlejqa li taħbat li tkun seksika aktar milli jinħtiġilha. Meta lestija minn kollox, ħapostu wara zokk meħxen 3 tiswaba u qatt hemmhekk jistenna bis-sabar kollu xi ġwejda titfaċċa. Madamx jistenna wisq, fuq it-tarf ieħor tal-anqbuta bħal donnu lemaħ xidja tissara bħal miġnuna biex tiżgiċċa minn nażba li sabet ruħha fiha. Bħal sajjetta tara n-naħa tagħha iżda waqaf ħesren ftit il-bott minnha. Bl-istess ħeffa
Reġa' qabad triqtu lura u ma waqafx għal waqt wieħed biss, għajr meta derlu li kien tbiegħed biċċa sew. Ma kienitx xidja, kienet brimba tagħmel 3 bħalu fid-daqs, madba għall-aħħar. Taħlef li jekk taqbdu titħallas b'demmu. Kieku kienet iżommu moqdi għal-bqija tal-istaġun, imma ħej, aħjar stonku vojt milli jkollok toħodha magħha. Iżda l-ġuħ ma baqax isofrih Gezzu għax aktar tard tittanta tinħeba minnu sab dubbina biġwen ħajja mitlufin. Fil-veru kien ħasadhom l-ġennin għal-gost fil-ħin tal-mistrieħ tiegħu. Bla tlaqliq, Gezzu ħatafa u kaxkara miegħu f'post moħbi fejn seta' joqgħod bi kwitu ileggligilha demma. Madankollu ma damx ilegleg bosta għax dven vin mhux tas-soltu ġej mill-ajru ġalu jitlaq kollox minn ħalqu u joħroġ fil-beraħ jistħarreġ kien. U dik kienet silta mill-ħrafa Gezzu ta' Alfred Buttigieg. U issa nistieden l-Alfred jingħad miegħi hawnhekk. Kif inti Alfred? Mhux ħażin, grazzi. Grazzi tal-ilqajt l-istedina tagħna. Grazzi lilkom tal-li studentuni wkoll. Għandna ftit mistoqsijiet. Mela, nibdew bl-ewwel waħda. Gezzu huwa deskritt minnek stess bħala ħrafa għall-kbar u għaż-żgħar. Għall-kbar bla dubju, imma għaż-żgħar? Fl-istorja nsibu qtil, kannibaliżmu, sadiżmu, suwiċidju, referenzi għal Descartes u l-figura ta' Kristu. It-tmiem huwa parodija ta' happy ending fejn il-brimba tispiċċa l-vittma ta' Zunzana li wara li tipparalizza tinfetta bil-bajt tagħha sabiex il-larva ta' Zunzana ikunu jistgħu jikluha minn ġewwa. Kien b'referenza għal dan l-aġir ta' Zunzan li Darwin kien qal ma nistax nemmen li Alla benevolenti kien ser joħloq annimal li kattar lilu nnifsu billi jikol mill-ġisma ħajjin ta' annimali oħra. Tibqa' sostni l-ħrafa hija wkoll għaż-żgħar. Le, il-ħrafa mhijiex għat-tfal, imma oriġinarment naħseb meta ktibta intenzjonajta bħalma huwa Animal Farm li niktibha fuq żewġ livelli. Imma naħseb il-livell li jintlaħaq bit-tfal qatt ma kien hemmhekk. Fil-fatt kont rġajt ippubblikajta riċenti hawn xi 6 snin ilu u ma baqgħetx ħrafa għat-tfal u għall-kbar, saret ħrafa għall-kbar biss. Irrid tittara wkoll l-isfond meta ktibta, din ktibta u meta tar l-influenzi li kelli fija wkoll ma nistgħux ngħidu li kienu kotba purament ta' tfal, jiġri qed nitkellmu fuq Kafka dak iż-żmien li kien awtur negattiv immens, jiġri kelli influenzi ta' awturi kbar ħanejdu hekk li jikbu għall-kbar mhux jikbu għat-tfal. Imma l-idea ta' ħrafa dejjem oġbitni għax inkelli dejjem fissazzjoni fuq il-ħrejjef u fuq il-fairy tales, kelli kollezzjoni sħiħa tal-kotba tal-fairy tales u bqajt anke meta kbirt naqrom. Għax meta taqra l-fairy tales anke meta tkun kbir, taqrom fuq livell differenti u mhux fuq il-livell ta' tfal. Speċjalment fejn jieħlu folk tales. Għax folk tales dejjem għandhom dak it-tifsira differenti li tara inti differenti milli kieku qed jaqra tifel. Gezzu, il-brimba huwa differenti minn ħutu l-brimb u differenti mill-insetti l-oħra għax jiddubita. Je pense donc je suis. Kienu l-klim li rnexxielu jaqqat mill-ktieb li kien ħalla warah id-dudu tas-susa. F'ċerti aspetti tiegħu jidher kważi parodija taż-żagħżugħ it-tormentat għala l-eli ta' żgħir. Qed ifittex dak li lanqasu ma jista' jispjega. Joħloq ix-xirka tal-immortali. Jipprova jaħrab mill-ġnien. Jispiċċa jmexxi rewwixta kontra ir-reġina tan-nemel. X'nebbaħ din il-figura? X'kellek f'moħħok? Mela, meta kont ħanejdu hekk fit-20s, dejjem kelli l-fissazzjoni żgħira li l-bniedem jekk ma ħallix il-marka tiegħu fil-ħajja b'xi mod isu ma għex, isu eżista biss u ma għex. Jien kelli fissazzjoni żgħira personali u naħseb din l-idea ħriġta fuq dan il-karattru. Noħloq karattru u net kont inħobbhom ħafna l-brimb, jiġifieri anke bħala insetti kont inħobbhom ħafna. U l-ispirazzjoni ta' ktib kienet ukoll l-ewwel snin li kont nagħllem fl-iskola ta' ħaltarxien. U mit-tieqa tiegħi li kienet fit-tieni sular kien hemm ġnien kbir. U dejjem ħares lejn dan il-ġnien u dejjem nimmaġina din l-istorja isseħħ hija id-dinja
ta' Getzu. U jisni meta ħdimta, meta ktibta, dejjem ktibta dak f'moħħi. U Getzu mill-bidu juri li huwa differenti, huwa bniedem li dubita, huwa bniedem li questionja, bniedem li għandu l-Ingliż ħanejda self-awareness ħafna, alright, li huwa kontrarju għal ħafna mill-insetti l-oħra li għandhom in-natura tagħhom, jimxu man-natura tagħhom u jieqfu hemmhekk. U prova jiġbed ftit nies warah li iġalhom jiddubitaw daqsxejn u jbidlu l-istil ta' ħajja tagħhom li iħossu li kienet ma twassal għal-imkien. U għalhekk kien għamel suċċess kbir fil-bejta tan-nemel li għandek ġerarkija li li tfakkret naturalment f'tiranija u f'dittatorjal. U irnexxielu da wara miljuni ta' snin xi wħud minn nemel il-worker ants, il-ħaddiema, iġalhom jiddubitaw dak li kienu qed jagħmlu kuljum u jqumu kontra r-reġina biex ibidlu l-istil ta' ħajja tagħhom. Episodju importantissimu huwa bla dubju dak tal-bejta tan-nemel. In-nemel li għalihom jeżisti biss xogħol u aktar xogħol, diġà semmejta fil-fatt inti, xogħol li jidher li m'għandu l-ebda skop ulterjuri ħlief dak li jsostni s-soċjetà tan-nemel. Ir-reġina ma tagħmel xejn ħlief tfaqqas bajt, azzjoni li inti tiddeskrivi bħala vit iqattar. Hemm sens ta' dak li analisti tad-dittatorjat ta' Pinochet fiċ-Ċili jiddeskrivu bħala it-tirannija tal-ħajja, bħalli kieku s-sopravivenza kienet autoġustifikata. Ovvjament Getzu jsib problema kbira biha. L-eżistenza u l-bżonnijiet tagħha mhumiex biżejjed għal Getzu. Huma biżejjed għal Alfred? Naħseb għandek fil-bidu meta ta' jsib ruħu f'din il-bejta. Barra l-bejta u ikun hemm żewġ gwardjani li daħluh biex ilaqgħuh mar-reġina. Reġina ma tistax telmu u tiġi waiting game. Issa l-idea fil-bidu ta' dan il-kapitlu hemm influenza qawwija minn The Trial ta' Franz Kafka fejn għandek qed jistenna dejjem dan il-ġuri u l-ġuri qatt ma jasal. Għandek l-idea wkoll ta' Kafka tal-kuruturi li dana dejjem huwa mitluf, idur l-emmulaw, ma jafx fejn sejjer u hekk. In-nemel ma setgħux jifhmu il-għala, jiġifieri jekk inti tara b'mod loġiku tipprova taħseb fuqha, in-nemel ma setgħux jifhmu il-għala. Ir-reġina trid tkompli tkattar daw in-nemel kollha biex tikkomplika l-ħajja kważi ta' kulħadd. Iktar tfal tfisser iktar ħluq. X'titma' u never ending, jibqgħu sejrin hekk. U naħseb Getzu kellha x-xorti li fl-aħħar kellha suċċess wara li ltaqat ma' diversi insetti differenti u ma kelli suċċess ma' parti minn nemel isa għamlet dak is-suċċess li tperswadihom li l-ħajja li qegħdin jgħixu hija futile, hija għal xejn u għandhom bżonn li jkollhom il-ħelsien li jinqatgħu minn dik l-idea li kuljum jagħmlu l-istess xogħol, ifaqsu jaqbdu l-bajt, joħduhom x'imkien ieħor, ifaqsu oħrajn imorru jaraw minn fejn ħajġibu l-ikel u hekk. U irnexxielu jmexxihom f'rewwixta, rewwixta daqsxejn demmija, jiġifieri bħal meta ngħidu rewwixta jinnaf fir-Russja jew f'Ċili. Jiġifieri u rnexxielu jmexxihom f'din ir-rewwixta. U naturalment ġiet at a cost għax u spiċċa bil-maġġoranza ta' saqajh barra wkoll minn 8 baqalu 2. Miskin, imsa. Niltaqgħu ma' ħafna karattri differenti f'Getzu. Il-ħanfus qattil, il-wirdina kera fl-aspett iżda ħelwa u qalba tajba, in-nanna kola gustuża iżda sikta, il-berawt pompus li waqa' fil-kalibru għax mid-dem tal-bnedmin spiċċa jixrob id-dem ta' kelb. Il-komplessità u n-naturalezza ta' dawn il-karattri tindika li mhux qed naqraw allegorija metaforika fejn kollox għandu tifsira eżatta. Hemm spazju għal karattri żviluppati u fuq kollox għal sens ta' relazzjoni.
Bħala l-kittib, xi tħoss li jaqqat l-istorja? Dment li din mhux sempliċement allegorija. Mela, l-onet għandek l-idea ta' vjaġġ. Mela għandek di brimba, għada zaħira, għada titwilet, għanda mimlija ħeġġa, jisu bħal ġuvni u tfajla ta' 18 sena, kolla ħafna pjanijiet, ħafna ħolm. U da l-insett kellu l-istess ħafna ħolm, rrit jagħmel vjaġġ. Bħal ma ssib ħafna fil-ħrejjef. Normalment kun iż-żgħir li jirnexxielu jagħmel vjaġġ kollu u jasal fejn jridu jasal. L-idea kienet li iddaħal ħafna karattri li huma ħanejdu hekk kważi umani, imma wkoll kif l-insetti normalment impinġuhom. Daqsxejn varjazzjonijiet, għamilt ħafna riċerka fuq l-insetti kon dak iż-żmien. Ġiet minnhom huma ovvja bħal berawt li jgħix jidna fix-xahar fil-ras ta' bniedem. Oħrajn mhumiex daqshekk ovvji bħal mayfly pereżempju, li forsi ftit jafu biha li di tgħix ħajjitha fl-ilma u mbagħad meta titwieled tgħix ġurnata u tmut. Allura għandek miskina di tħobb il-ħajja ma għandha ħajja qasira ħafna. Għandek pereżempju il-mozzarell fl-aħħar li tir gezzu fuq li huwa magħruf ħafna għal-ħeffa tiegħu. Imma għandek ukoll insetti bħal majja il-wirdina nħarsu lejha bħala insett ikraħ. Hemmhekk għandek l-idea ta' diagli duckling li għandek xepp kbir magħha li din għandha qalb tajba ma kulħadd iħares lejha kera. Insett li penġejtu daqsxejn ikraħ kif iħarsu lejh in-nies iktar milli huwa l-ħanfusa. X'il-ħanfusa sfortunatament hawn min jassoċja mal-wirdina imma hija altru minn wirdina u ħafna nies sfortunatament jaqbdu jafġuha mingħajr ma qisu xejn. Ara nanna kollha xi hija sabiħa, naħseb għandek dik l-idea wkoll minnu sabiħ igawdi fil-ħajja għax hemm referenza wkoll għal farfett. Iġbi l-istess tot tal-bniedem, minnu sabiħ normalment għandu vantaġġ fil-ħajja. Tajjeb, issa l-fed, hawnhekk qed naraw dawn il-kodba, tgħidilna xi ħaġa dwarhom. Mela, kif qed sew fl-introduzzjoni jien aktar magħruf bħala drammaturgu. U l-iktar xogħlijiet li għamilt kienu drammi. L-ewwel kont tgħid bid-drammi osra u mbagħad drammi full-length plays. Hawnhekk għandna l-erba' drammi sħaħ li kont għamilt, mela xi manikomju li huwa l-iktar wieħed riċenti, tera fl-2016, dwar menopawżi minorenni u mutur high speed kien id-dram ta' qabel, u mbagħad kellek ippermetti li nitlaq fl-2008, iġi daw l-aħħar tlieta kienu fl-aħħar 10 snin. U r-rewix ta' daqqa s-sisin liktar li hu magħruf ħanejdu hekk li tela l-ewwel darba fl-1986. Jiġifieri kien hemm pawża ta' iktar minn 20 sena bejn l-ewwel dram full-length tiegħi u ta' warah. Dan la loġiku drammi oħra huwa ix-short plays tiegħi, one act plays huwa ġabra ta' one act plays tiegħi li telgħu fl-1981 l-ewwel xogħol tiegħi kienu daw. Dan huwa l-iktar pubblikazzjoni riċenti tiegħi, The Collected Plays, li jiġbor it-traduzzjoni tal-erba' drammi li għandna hawnhekk. Mbagħad għandna wkoll Gezzu, din hija edizzjoni ġdida li nixtieq ngħid fuq Gezzu wkoll. Issa għandi Kindle edition, kull ma tiswa ftit iktar minn €1. Iġifieri min għandu Kindle da bl-Ingliż, translation ta' Raymond Faċċol, hija translation tajba ħafna, iġifieri it's available ħanejdu hekk fuq il-Kindle, fuq l-Amazon Kindle. U dawn huma tliet kodba li ġibt miegħi. Ħanibda b'da dawhekk. Dan huwa collected plays, mhux kollha, għax ta' għandu xi 4 kodba li huma collected plays. Ta' Harold Pinter. Harold Pinter kien influenza kbira fuqi fl-ewwel drammi tiegħi, imma jfakkarni wkoll fi żmien meta bdejna la teatru, meta beda l-involviment tiegħi fit-teatru ta' ħaġa oħra. Ġifieri
Harold Pinter, qed ngħidu Ionesco, Samuel Beckett, jiġifieri kienu l-influenzi tal-bidu fix-xogħlijiet tiegħi. Mbagħad iktar tard fir-rawix ta' kell Peter Weiss u dawk l-influenzi differenti. Ġibtu ukoll ktib tal-fairy tales, għandha ħafna kodba tal-fairy tales, qatt ma ħriġt minnhom, dejjem bqajt naqrahom, dejjem kienu jaffaxxinawni, u ġibtu wieħed dak kienu ntatuli ex-girlfriend tiegħi li qed ngħidu 1979, jiġifieri we go back kważi 40 sena, jiġifieri meta kelli jisu 21, kont għadni nħobbhom ħafna l-fairy tales biex qlajtu bħala rigal. Il-ħrejjef, il-fairy tales joġbuni għax dejjem kont nara xi ħaġa fejn jidħlu elementi umani. Jien naf jekk għandek pereżempju lejra fi Snow White, għandek Control għal Rapunzel. Imma l-iktar fairy tale li dem oġbitni, għax nara elementi qawwijin ta' inġustizzja, kienet Rumpelstiltskin. U da dejjem ħassejt ħafna lieh. Għax da għamilla dak id-deb kollu tal-li tagħtu ċurket. U minn fuq m'għamlet xejn batet in-nies isibu x'ismu, u minn fuq qed tgħaddeħ biż-żmien. Wara li għamilha Reġina, alright, forsi t-tarbija sedet ma tagħtihulux għax m'għandix dritt tagħtihulu. Ma sedet sabet alternattivi oħra, jien naf tgħidlu ara t-tarbija mhijiex hija tagħha nfusha ma nistax intielek, imma tista' tiġi tgħix magħna jekk trid. Jiġri nħoss għamlet ħafna inġustizzja miegħu Rumpelstiltskin u dejjem tinifajni din il-ħrafa. U l-aħħar li ktib li ġibt huwa ta' Gabriel Garcia Marquez. Issa normalment nassoċjaw jien naf ma' 100 Years of Solitude, ma' Love in the Times of Cholera, dan huwa wieħed mill-aħħar kodba tiegħu, Memories of My Melancholy Horse. Li fejn għandek raġel ta' 90 sena, irtirat, u jrid imur ma' prostituta għadha żgħira u għall-ewwel darba f'ħajtu iduq l-imħabba. Jiġifieri qabel kienu ma' ħafna prostituti b'mod informali. Ma f'tal każ sar iħobb ta' 90 sena sar iħobb. U naturalment jiena ħobbu dan il-ktieb għax meta naqrah ngħid jien laqqasni daħleh. Speċi tħossok kważi inferjurissimu għax għandu stil inimitabbli, huwa stil uniku ħanejdu. U għandna dik il-tajra li ma semmejniex. Dik il-tajra huwa tip interessanti, naħseb kont dana pubblikajtu kelli xi 25, kont daqsxejn naiv. Dik tajra kien ħoloq ħafna kontroversja għax għandek sibijiet ta' tarbija li mhux sibijiet tas-soltu li nassoċjaw ma' xi ħaġa romantika. Għandek sibijiet violenti, għandek sibijiet ċiniċi, umoristiċi, ta' rabja. Hemm sibijiet li normalment nassoċjawhom ma' adulti mhux ma' tarbija. U dak iż-żmien kien hemm min ħassu offiż ħafna bih. Kien oriġinali anke fil-preżentazzjoni għax kellu tpinġijiet tipo ta' doodles. U il-ħwienet kienu rrifjutaw li jbijawh dak iż-żmien. Ma nqara ħafna, ġifieri kien li kopji kienu jduru l-idea ħafna u nies tal-ġenerazzjoni tiegħi għadhom isemmuli u għad jgħiduli li għandhom kopja tiegħu. Tajjeb, wasalna fit-tmiem l-intervista, grazzi ħafna tal-li ġejt. Grazzi lilkom ukoll. Aħna wasalna fit-tmiem episodju ieħor ta' Witch in Witch, narawkom il-ġimgħa d-dieħla għal episodju ieħor.